Il-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS qed tkompli żżid is-servizzi għal aktar protezzjoni tal-minuri online. Deborah Vassallo minn B-Smart Online fih dan l-FSWS qalet li waqt li fl-2016 in-numru ta' każijiet li daħlu fuq il-helpline 179 kien ta' inqas minn 300, is-sena li għaddiet dawn qabżu 900. Ftit inqas minn 250 talba fuq B-Smart Online is-sena l-oħra kienet ġejja mit-tfal, qrib l-400 miż-żgħażagħ u ftit iktar minn 300 minn adulti. Bħala każijiet li rajna żieda tagħhom kienu każijiet relatati ma' cyberbullying, kif ukoll każijiet relatati kemm ma' instigazzjoni ta' suwiċidju u anke ħsibijiet fejn il-persuna jkollha ħsibijiet li tagħmel ħsara jew toqtol lilha nifisha. Deborah Vassallo qalet li bħala għajnuna f'każ ta' cyberbullying, l-FSWS titlob lil persuna iżżomm screenshots bħala evidenza. Spjegat li b'dan il-mod il-ħaddiema tal-fondazzjoni jgħinu lill-vittma tneħħi ċertu kontenut li jkun tela kontrija u jagħtu għal-għajnuna meħtieġa. Deborah Vassallo spjegat li jkun hemm ċertu każijiet fejn ikun hemm bżonn l-involviment tal-pulizija. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti qal li l-fondazzjoni ilha taħdem f'dan il-qasam biex jissaħħu l-pini għal min jabbuża mill-internet, speċifikament fejn hemm minuri involuti. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li l-Gvern irid jibgħat messaġġ b'saħħtu li l-krudeltà, il-persekuzzjoni u l-ħsara online trid tieqaf. Spjega li l-Parlament għadu kif temm it-tieni qari ta' abbozz ta' liġi li tindirizza cyberbullying u cyberstalking. Qed nikkristallizzaw żewġ tipi ta' attivitajiet ħsiena li se jsiru rejat fihom infushom. Cyberstalking u cyberbullying. Hija liġi li tikkristallizza il-rejat li qed isir, twassal ukoll il-messaġġ tal-pieni u twassal ukoll protezzjoni speċjali għal dawk li huma l-aktar vulnerabbli, tfal u persuni li huma f'għada vulnerabbli. Il-Ministru Falzon qal li jekk tgħaddi l-liġi l-ġdida, il-pieni ta' priġunerija marbuta ma' cyberstalking u cyberbullying se jkunu minn sena sa 5 snin ħabs, multa sa massimu ta' 30,000 euro u l-pina tkun aggravata jekk il-vittma tkun taħt l-età jew vulnerabbli mentalment u wkoll jekk ir-reat isir minn aktar minn persuna waħda flimkien.